Illi xi 22 sena li junin iżiżil biċċa bil-namara. Lajt ħaddiema jinġew ikellmuni jibku li daw irċevew messaġġ għalulhom di l-aħħar paga tagħkom intukom advice li tużawha biex tixtru tiket għal pajjiżkom. Inti temmel li hawn nies jew kumpaniji li ħallsu mara inqas mir-raġel għas sempliċement mara. U lillum il-ġurnata hemm diverġenza. Il-mallum li huma bħala union, imma jien bħala union. Speċjal mistoqsija, sekonda, permetti. Mbagħad ħajħares għal-mowba, mbagħad nitkellem Ankax naħseb naqaġellit mill-ħamrun ta' sikkina, nħoss da' suspett. Ma tħoss li għadhom allinjati daw il- Sekonda, tini ċans l-switch. Tini ċans l-switch. Ma l-statement Tini ċans l-switch. jimmerta naqas kull Tista, tini ċans l-switch. Mela, gvern għallu isma bro, għallu inti dall-ostra maskri li jett b-25 cents li jett ixed biħħon 5 euro, ma bent t-tnejjek. Toħroġ mux leverage il-median. Mela, il-median mhuwiex. Fuck! ħafna iktar makak mill-li tidher, terġa'. Ġifieri nagħtik il-impressjoni li ignorant. Mela, tlaqna?